taqta xi żewġ affarijiet żgħar li m'iniex 100% sodisfatt bihom, illi hopefully nexxieli naħbihom, sodisfatt ħafna. Fejn waqt li kont qed indoq bdejt nimmaġina li qed hekk fil-banda, ovvjament fil-briju tal-festi u qed nieħu gost, ovvjament nagħmel xi ħaġa li nħobb nagħmel. Għalkemm probabbilment m'iniex ser inkun dak li nerbaħa din l-isfida, naħseb li għandi ċans sew li ngħaddi għall-fażi li jmiss. Hopefully dejjem l-interpretazzjoni tal-arranġamenti tiegħi intuġbet mingħand il-ġurija.